titħol għal-ġuri taħuk. U li maħallef bil-rispet kollu, għamil xollu sawa, meċ għamal liġi. Għallom lix kien dubju, jittu għam xħtija. Dubju kien għamil jom. Jina maħna t-iċtort il-ġurati li taw sentenza hekk na il-min fetaħ il-kasta hija, il-min il-ġuri. Għaxin, għana il-likdar kl-izbalju kolla li jem ma t-tellaxxut u jħed, u mija ku jgħajdu kontra. Dak, rrija, ma s-seta jisir għad, ma kallu għalfejn fetax għad il-kastahija. Għaxin fetax il-kastahija bis, biex jgħajruħ u biex nattum il-karvarju għana. Għal xejn iktar, għax minn dejwan, derċar li kif ħadis bieċa il-rezultat. Ġifiri, jintom <nóiPoint> mut <et> tismaw il-ġuri kontu perċwaz li. Jina 200%, 100%. Nisa saqsal dawk. <receptors> kont perswazi li seten għata li dawn dawn mħħat, Eżatt. il pulizija l-eġi, sorry, metta tiħamlu il-tibnu l-kas taħħom u d il-ġurija u metti għati għajdu li laffariet ġraw kif għati għajdu mrapinet, jow. ħagġu fija. u għati għajdu ġifiri. Dinratom u għagġara. Dikija xut taħħom, l-ħar, l-ħar. Dija, tista t sens la' t-najdu krem l-esperta l-forensika, krem ħafna. T-indistal uħra, u krem ħafna f-fariet li juma kontra, ma' u ma' podja k-il-pum daw jimxu. K-il-u s-sittal l-statement u s b-sum. U s satajn s samawihed u l kalvarju la' dejtu minnom intom, ta' U dwar Kien Kiena diffiġ li kom li t ħajja ta' asjon kif kienet. Imma diffiġ li għadim imma mbaħ kif il-mod li ġolawla, mela l-saj minn impenġuħ, bittiġ li kalla, li kien li sisti prostituta, t-tlajja, t-tlajja un-nisla, t t droga, mungollu x-qalu fuqija. Għarrajt, bħiġednek li, biex vera. Imma, ġurati. Verra liġi, bro, ekk il-ġurati li diħatu sentenza manbenġiġ ujħed ċitan. U l-ħoranġlu, bisqa xuwa kkozat mannistaxin sambo xħame. Mna l-għujet me l-sajdu xħejfu, għan l-għapleċ, l-għarħamir xħagħa. Xħej, un-għun jgħaf il-lismaj jgħaf l-għaf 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 u bdejna billi penġajna l-Ismajel. Għaddis u l-ħija xitan. Għallek għadlek minn dejwan. Kine kodnaf xħajġri xħaj iġri. Għajdu u l-ek l-inqatilem. Tajt l-esperti għallek man qatil xem mgżgur. Għax kik dak id-dakki ta' kolla l-mod kif inqatil. U għan possibli l-ma s ta' dem. Dad battallu demmu kollu. Għajsa xikun l ma s-sibx traċċa ta' u biex imma jien ta' najdlek le ma miċċem mill Jitla li uħar jajdlek jien rajt il-Sajmen fil-6 ma di il-Mirrat fil-5. Fil-wħadha wara għarra għarra tajlik għarra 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 ma għarra imma Kera ħafna konfuzjoni. Għatli l-konfuzjoni għaddeja. ċeħtajdu bejn ekohudek. Jintajt qalbi mill għal Fimt? Mal-għal ġurnata. Le, mux mal-għal ġurnata, ma mal-għal. Friqqa bel-għal ġuma, jina t-tlu għamir sma. R-lastur uħna, n-prepara uħna. U kif t kellin ma l-polizzijan barra. Għalli li tajt ċekta. T-la jina, ekk għandi ġo moħi, dak il-filin għat jina għosa għal ta' kien. Yeah, yeah, yeah. Fem, ja' u kol zewċ kapet akkuza? Ja, xo ja, kol tantu kunem zbal, ġaġuri xo kol tantu kunem zbal. Zbal li jħor, ġvir ma l-lista pittos, mdaq ta da' li kien li nħarġu erba kapet akkuza. Li kienu l-omicidju, mm -hmm. li kienu l-użu tal-arma. Sorry? L-użu tal-arma? l tal-arma u li kellu arma u s tal-karotza. Issa, l-użu tal-arma u li kellu arma fuq person tu, wow. Wow. Ma l-ewel. Ahmela. Għasin stemaw daw. Għasin stemaw. Għazat. Għalfej. Għasak kuzawum, bada għazina, għatim bidlet il-liġi, u għak kuzawum bil-liġi l-antika. Għallura dawk iġu għajnu, għax li ġen bidlet u ma għan Mela, tal li dix minn fejġi btalil? Dim il-Malta Today, artiklu fuq Dawl l ġiġ kapita kuzi li għaw. what Vella explained that this was an oversight by the prosecution, which meant... Vella, who's Vella? Vella, l lady. Okay. which meant that... the... Okay um which meant that the man had been indi indiced for offense, indicted indicted sorry for offense which, offenses which offences which had not yet been introduced into law at the time the murder took place the heads of indictment indictment in question had referred to offences under the arms act which had been introduced to replace the arms ordinance in august 2005 four months after Greg's murder <inaudible> l-avukat, għet nifem sew, mux liġiet antiki, għanz, liġiet tal-futur, li kienu għadhom maġewx fil-seħ. u fuq liġiet li ma kellom xie tresq u dwar, ma kienu xie spieċa koherenti ma' zmin, ma t-taħlu, l-akkuza. Għallu l avukati jgħan barra ma' nazwiz bħalinu. Id-fdan il punt Etħares point eh, il-ġurija, n-ti biex tħarħħċa tijħazmuħ? Ejwa. U ħarith sudura fajnijk? Kinem min ħarith, jħe. Kinem min ħares? u kinem min għabir raqat. Waqt il-ġurija? Ejwa. Xinteress, fil-kas ja, ma nafx għatma ġra għatma kont biex ufna l-ambjent, fil-kas li xaħti jorqot, xaħti ġbidlu l-attenzjoni. Ma provajt iġbidlu l-attenzjoni, fil-fat nżel t-sfen, d-għi t-sojlu ta' kienem messagġir u għatlu l-attenzjoni, kan domu zonju u jħudu kafe, u għafu kafe, għaxem minnum li għina u għiħet li U l-ħuħar it bil-minkab biex għajmu. Eħ, eħ, u d-dakil għasib, ma' s-biex ta' l-orti, ċanfru, x-ġri. Manaf, juna, rġajk lajt ġuqla u lan. F-postin, mand' għalxej. Mana t-najdu għorajt, għattara għet mill-ġurati li huwa għatjonas. Għan għatt ħares fajnien ġurati u ħrajn, uħut minnom ħares u l-għorali, uħut leħ. Mina t-ħares u l-għorali. Bdajt xi f'ajnijom, id-dedu ċejt xi ħaġa, ħsieb b'xista jkun qed jaħsbu daw. Le, imma kien hemm minnhom li kellhom iħarsu lek bħala miskina. Xaqet titħasrek. Dik id-daqqa ta' għajnek kienet iwa. Imma jitħasru bil-fors. ċaħt jaraw li minn malti, bħal ġuħas, id-dinħata għafuq jena.

ċej. Tassflaħ tibqa' arrabjada. Iva, tibqaq arrabjada. Waqt li tara daw l-izbali u id-dinja ta' għafuqek u għat ħaris madwarek. Għat tarra l-partijiet ta' l-prosekuzzjoni li għat tamen xolla kif tistax l-evidenza li d għanda tara d-difiza tiħu vantaċu ovjament fil-fat. Fil-fat kif ħarġu il-liberati ħal ħarġu jitkelmu mal-dak l-intervistawu. Jien kont l-għadda għat l-għan l-għajt l-għan messaċ. Tron l-għajt l-għan pru għasetta xoll li għamiltu, l-apokati għamiltu kom jaf, minn bħali, li xoll ma kelkomx. Taw kom kollu xek. Fjon kienet. Tifla. Msakra. Bħiġi sem Immi, illum il-ġunata, kiku għallom ħajja, nasib lija, tfajla sabiħa, nasib, kik n-immaġuna ħajjen, kuku mawħax fil-dritt li kiena t-waqad, juk kidawħax ċans għal-ġetitla. Illum, s-kurt ħajt il-ħwejieċ, għajt jem t-penġi, il-ħwejieċ tal-għitan n-nisa, kolla uħda, kolla ċajn xilli.